Ix-xahar li għadu kif intemm. Ix-xahar ta' Ottubru jibqa' magħruf għal ġest erojku tal-Armata Maltija li bil-ħidma tagħha salvat numru ta' ħajjiet ta' immigranti li sabu ruħhom f'diffikultajiet waqt li kienu qed jaqsmu bejn sema u ilma lejn l-Ewropa. Il-ħidma li wettqet Malta biex dawn l-immigranti jkunu salvati kienet innutata u rikonoxxuta anke minn żgħażagħ u studenti fil-Palestina. Dan hekk kif studenti Palestinjani żaru l-uffiċċju rappreżentattiv ta' Malta f'Ramallah fejn hemmhekk ippreżentaw ittra li fiha rringrazzjaw il-Gvern Malti u l-poplu Malti talli salvaw numru ta' refuġġati Palestinjani. Waqt iż-żjara l-istudenti li attendu l-iskola tal-United Nations Relief and Works Agency ppreżentaw ittra ta' ringrazzjament lil Mark Pace, kap tal-uffiċċju rappreżentattiv. Permezz ta' din l-ittra l-istudenti ringrazzjaw il-Gvern u l-poplu Malti talli salvaw numru ta' refuġjati Palestinjani mill-Arqa permezz ta' operazzjoni ta' tiftix u salvataġġ. L-istudenti esprimew ukoll l-apprezzament tagħhom għaż-żjara riċenti tal-Prim Ministru Joseph Muscat u tal-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella fl-istess skola waqt li kienu għal żjara fil-Palestina. L-istudenti Palestinjani awguraw illi l-istorja twila ta' relazzjonijiet ta' ħbiberija bejn iż-żewġ popli joffru bażi għal kooperazzjoni bejn għaqdiet ta' soċjetà ċivili Maltin u Palestinjani.